Lijen il-ġimgħa d-dieħla l-Belt Valletta se tkun mibdula fil-Belt tax-Xjenza u wieħed mill-esperimenti u l-wirjiet li se jkun hemm fil-Barakka ta' fuq huwa il-proġett tiegħek li jismu Light Up My House. Fiex jikkonsisti eżatt dan l-esperiment? Mela, ħdejja għandi 180 pallet u dawn il-pallet ħanibnu darbihom fuq il-Barakka ta' fuq. Imma din hija darb differenza, Light Up My House jisimha magħha. Ejjew u ixelu din id-dar. L-appliances ta' ġodin id-dar mhux se jkunu mqabdin ma' plakka, ġast tixel il-plakka u tiċċarġa l-mobile jew tixel il-kitla, ħajkunu mqabdin ma' roti, in-nies il-familji mistednin jiġu jirkbu dawn ir-roti, jaqtfu u jixellu dawn l-appliances. Fost dawn l-appliances se jkun hemm mobile charger, kitla, popcorn machine, food processor u anke fan. Mela, inti l-ewwel trid taqdef. Tajjeb, issa jiena hawnhekk nixel l-inverter. Issa jekk nixel il-fan suppost għandu jaqbad. Qed jaħdem. Mela, peress li l-kitla u l-popcorn machine għandhom bżonn iktar enerġija u iktar qdif, ħajkolli żewġ roti, jiġifieri ħajkollna żewġ persuni jaqtfu biex jixellu kitla u żewġ persuni oħra jistgħu jaqtfu u jagħmlu l-popcorn. Bat ħajkonna rota, waħda imqabda ma' mobile charger, ħajkonna wkoll food processor, ġifieri taqdef u tista' tqatta' il-basal, il-karotti. Dawn ir-roti ġeneralment huma għall-użu tal-kbar, għall-adulti, imma tfal ħajkollhom ukoll xi rota fuq xi xirkbu. Mela, għandek tfal ta' 10 snin jistgħu jużawhom dar roti wkoll. U mbagħad ħajkonna rota għat-tapposta tfal fejn ħajkunu jistgħu jixellu xi bozzos ukoll. Meta se tispiċċa Science in the City, x'se jsir minn dan il-proġett? Mela, qed nittamaw li dan il-proġett imur ukoll l-Università ta' Malta u jieħdu anke ġo xi skejjel ta' tfal. Il-kunċett tal-proġettu li apparti li tara l-elettriku u tiġġenera l-elettriku inti stess, qed nikkumbinaw ix-xjenza mal-attività fiżika. Allura tfal u l-ġenituri u daw kollha li ħajjiġu jaraw din l-exhibition ħajjiġu ħajjitalmu ħajjagħmlu l-eżerċizzju wkoll. Nagħmel nofsija naqdef biex nagħmel kikra kafe.